Il-Prim Ministru Roberta Bela għandu jġor responsabilità politika għas-ser kollu li sar mill-benefiċċji soċjali. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Claudette Buttigieg u Paula Mifsud Bonnici. Fil-oppożizzjoni insistiet li Bela għandu jġor ir-responsabilità għall-iskandlu li ġie żvelat fl-aħħar jiem u li jinvolvi mhux biss is-serq ta' miljuni mill-benefiċċji soċjali iżda anke s-serq ta' voti. Paula Mifsud Bonnici saħqet illi minkejja li għaddew ġranet minn mindu ħarġu dettalji kollha dwar dan ir-racket, il-Prim Ministru Roberta Bela qed jibża jerfa' responsabilità u minflok qiegħed jiddeċiedi li ma jiddeċidix. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob lill-Prim Ministru Roberta Bela iġor ir-responsabilità politika għal dan ir-racket ta' frodi. Skema li kif spjega l-Partit Nazzjonalista kienet maħduma apposta minn qbuda sħiħa ta' nies fil-qalba tal-Partit Laburista. Paula Mifsud Bonnici qalet li f'din l-iskema ma kinux imdaħla biss dawk li rċivew il-benefiċċji imma anke nies tal-qalba, nies li qegħdin fil-customer care ta' Kastilja kif ukoll fid-dipartimenti. Il-Partit Nazzjonalista wassal ukoll appell b'saħħtu sabiex il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Falzon jagħmel dak li l-Prim Ministru ma jridx jagħmel. Jien għandi fiduċja il-Ministru għall-Politika Soċjali li ilu fl-aħħar mill-aħħar f'dan il-portafol għal diversi snin, jiena nsejjaħlu bħala Ministru veteran illi suppost jaf kif għandhom jisiru l-affarijiet bil-galbu u b'kapaċità kbira sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-portafol li huwa jerfa' għax fl-aħħar mill-aħħar huwa portafol importanti ħafna fejn huma n-nies illi aktar għandhom bżonn illi għandhom jingħataw dak illi ħaqhom jara illi ma ssirx inġustizzja ma dawk in-nies illi għandhom verament bżonn. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob lill-Prim Ministru illi jġor din ir-responsabilità politika. Min-naħa tagħha Claudette Buttigieg insistiet li dan ir-racket ta' frodi huwa kriminalità organizzata, anqbuta biex jinkisbu il-voti. Hija qalet li l-pajjiż jinsab fi kriżi soċjali kbira, filwaqt illi fakret li l-Partit Nazzjonalista hija temm għan-nies u determinat li dawn l-affarijiet ma jħallihomx jibqgħu għaddejjin. Ejnuna innatfu lil dan il-pajjiż għall-ħmieġ morali ta' nuqqas ta' ġustizzja soċjali li għaddej bħalissa f'dan il-pajjiż, nifhem li jkun hemm min jaqta' qalbu. Nifhem. Però nappellalkom, taqta'wx qalbkom ejjew għajdulna x'qiegħed jiġri u ngħinukom. Pajjiżna għandu bżonn bidla enormi fil-mentalità, però din ma ssirx mill-lum għal-għada. Irridu naħdmu fl-imkien għaliha. U nappellalkom biex dak li qed ngħid ma jaqax fuq widnejn toroġ. Bħalma qed ngħid il-poplu mxebba, il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem u se jkompli jaħdem biex inti kollok ħajja ħjar f'pajjiżna. Claudette Buttigieg saħqet li l-poplu Malti qed juri sens ta' rabja għal din is-ser sfaċċat, ser minħall il-poplu u mingħand min ġenwinament kellu bżonn dawn il-flus.